Għaddej ġmielu x-xogħol biex id-dar tal-anzjani fl-Imsida terġa' tinbena mill-ġdid fi żmien 4 snin b'investiment ta' 13 miljun u 500,000 euro. Waqt żjara fuq l-an tax-xogħol, il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Nabela ħabbar kif il-Gvern qed jesplora l-possibilità li jidħol fi sħab mal-privat biex tinbena din id-dar. Il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele spjega kif fi ftit xhur id-dar twaqqet u dalwaqt se jibda l-bini ta' dar Sidna. Aħna importanti llum mhux biss li jkun hemm sodda imma l-kwalità. Jiġifieri hawnhekk hija evidenza konkreta ta' kemm aħna bħala Dipartiment u Ministeru naħdmu biex irridu ntejbu l-kwalità tas servizzi li noffru. Kif qed tajt tajjeb inti hawnhekk kien hawn dar tal-anzjani, ftit xhur ilu nedejna l-pjan li aħna ħanibdew nagħmlu x-xogħlijiet. Il-Ministru Joe Etienne Nabela għal kif ġara darba x-xogħlijiet lesta se jiġu offruti servizzi tal-ogħla kwalità li jħeġġu lill-anzjani jibqgħu attivi fil-komunità. Fija parti importanti medika u ta' kura fejn imbagħad jidħlu carer speċjalizzati, jidħlu tobba speċjalizzati, għandek fizjoterapija, għandek occupational therapy, għandek clinical nutrition. Hawnhekk aħna nixtiequ kunċett modern ħares lejn il-ġejjieni. Din id-dar se jkollha 114 il-sodda għal residenti, baxra minnhom se jkunu għal dawk bid-dimensja. 44 sodda oħra se jkunu iddedikati għal residenti b'dipendenza għolja.